Olha noch. Olha noch. Eden Alfa il Kampnar. Och sen gjorde den 1,3 tana tabin il Gemma. Unfakrukom il Eden bil kompetizjoni għadijata l-isbaħ 3. Il Gemma l-għadijat sellimna l-3 il Republika. Il-Del Valletta. Uħatta bikbira, Imma, illu ħanerġaw namlu l-istess ħaġa, ħanurukom kif klassifikaw it-toroq nominati, pero għet naħbulkom l-ewwel waħda u l-aħħar waħda. Eda rabu. U sinjuri u sinjuri, it-triq li għattini ġima konsekuttiva l-iktar li votajtu għalija i. 3 is sant Mario Hazaba! Hey, isma, rajna daqxej mil-marxa Hazaba dak qabel il-Covid, ma mhux diskwalifikawna minħabba l-folol enormi li kolna. U sinjuri, issa ħanħabrulkom it-triq li nqarat din il-ġimgħa. Triq Mike Police hawnhekk Birkirkara u propjament it-triq tagħna llum ħajsir minn din it-triq. Mike Police kien trade unionista u anke politiku Malti. Dan kellu bosta karig importanti fosthom kien il-President tal-General Workers Union, membru parlamentari u kif ukoll President Onorarju tal-Partit Laburista. Dan miet fl-1973. Mela, din it-triq u l-oħrajn li għawma d-dawra tal-Knisja tista' tgħid li laqqas kienu jeżistu għaliex il-bini kien jasal eżatt mal-Knisja tar-Raħal. Din it-triq qiegħda fil-ġenb tal-Bażilika ta' Sant' Elena. Biex xiera ġibna biċċa mill-marġu wkoll. U bini hija importanti f'din it-triq hija proprju din id-dar. Oj, Dan! Propja jasra minn għaw tiġi biex titħol għalija dik id-dar minn triq Santu Rocco li hija waħda mill-eqdem toroq li ssib hawnhekk f'Birkirkara. Din id-dar għandha wkoll dak it-torri li propju qed naraw hawnhekk. F'Birkirkara kien hawn 3 torrijiet minn hawn, hemm ieħor fit-triq Arġobon u torri ieħor fit-triq Dun Filippo Borgia u daw kienu jintużaw biex iwaslu l-messaġġi lil xulxin. U hawnhekk ukoll kien joqgħod Vincenzo Borg Braret, illi da kien mexxa battaljun sħieħ biex ħlisna mill-Franċiżi. U jgħidu wkoll, mhux jgħidu anzi, u kien li kummissjona l-istatwa ta' Santa Elena. Waħda mill-iktar affarijiet sbieħ ta' dit-triq huwa l-monti u l-karatri u l-bejjeq li jkun hawn qiegħed nintgħu magħhom. Kemm ilek tiġi tarma hawnhekk fit-triq Mike Police? Xi 40 sena. Il-bajzena? Il-bajzena. U bħalissek li ktar ħagġa li għettim xilek, xini? Il-bajzers. Kamil l-imdeħ 60 sena. Imma unek? Unek kamna niġu tfal imbija. Xini li ktar frotta li hobbu n-nisa? Jena. Ejja l-banana, ente? Għare salim, mullim. Għaljenax. Inti dejjem tarma hawnhekk? Ejwa dejjem. Kemm ilek? Inni 45 sena. U triq Mike Police tiftakara laqas kien hawn triq hawn mela inti? Le, ejwa, semmek kienet it-triq. Imbagħad kienet bini, kien hawn il-bini. Ejwa, ejwa. Malla! Kif jien? Kif jien? Malla! Reġa' lija! Ejja l-kappar! Imma tittajtna iktar, kar? Naja tiktar, għamba ħaj smanetu. Għatjem, ħanejn ekjen. Ejja l-kappar! Najtu xleħan għandu. Edina fej l-kappnar! Ejja l-kappar! Għabbiltirek. Isma, pala triq, ejja triq sabiħ, ħali iktu għagġbok. Għanif jena. Dak xiros, mnot? Dak, kronku. Kronku. 61 euro, sinjura, 61 euro! U kemm ilek ħarma? Isma, il-ħut jgħinuk iżżomm xarek twil. Il-ħut jgħinuk iżżomm xarek twil. Dak kelli 5 snin, kelli 8 snin meta ħallejtu. Qatt ma qdajtu. Naqda daqsxejn. Wara. U hekk erġajna spiċċajna minn fejn bdejna, jiġifieri wasal il-ħin biex intom tivvutaw għal waħda mis-seba' toroq li sabaqa fil-kompetizzjoni tagħna tal-aqwa triq.
Triq il-Madonna ta' Fatima inna Durawdex. Triq San Franġisk, San Pawl il-Bahar. Triq Indri Borċ, il-Rabat. Triq San Pawl, il-Rabat. Triq Sant'Anna, il-Furjana. Triq Sant'Warju, Ħaż-Żabbar. Triq Anġlu Gatt, iż-Żejtun. Biex tivvutaw kemm tiktbu kumment tal-isem ta' triq li tixtiequ tivvutaw. Ekku, u iktar importanti għamlu live fuq il-paġna ta' Infrastructure Malta ħalli żommur wieħkom aġġornati mhux biss dwar it-triq tagħna imma wkoll dwar affarijiet oħra li jkun hemm għaddejjin. Ciao ciao!